Marlon Zarb ta' 32 sena nżamm arrestat wara ċaħat li nhar it-tnejn li għadda darab lil Bradley Carabot fil-Marsa, bil-konsegwenza li dan tal-aħħar ġarrab ġrieħi serji. Il-qorti ordnat ukoll li tinħareġ ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Zarb kemmixli wkoll li kellu fuqu arma li taqtaw bil-ponta mingħajr il-liċenzja meħtieġa li huwa riċedif u li wettaq rejat waqt perjodu ta' sentenza sospiża li kienet ingħatatlu fl-2019. Fil-qorti ntqal li l-pulizija fiċċet lill-akkużat fl-indirizz li hemm imniżżel fuq il-karta tal-identità tiegħu f'San Pawl il-Baħar. Iżda għal dal-każ l-akkużat mar min jeddu l-assa tal-pulizija. L-akkużat ipprovda indirizz f'Bormla fejn skontu bħalissa tgħix ma' sieħba tiegħu ma' wliedu. Il-prosekuzzjoni qalet li l-vittma inħareġ mill-isptar u għadu jrid jixed fil-każ. Il-qorti ordnat ukoll li l-akkużat jiġi eżaminat minn espert mediku minħabba l-ġrieħi li ġarrab. Brian Tonna, Kalċini, Manuel Castagna u Katrin Bondin Carter tpoġġew taħt attakkuża wara li tresqu biżejjed provi fil-konfront tagħhom. Waqt il-kumpilazzjoni fil-konfront tal-erba' akkużati xiedu diversi uffiċjali tal-Pulizija u uffiċjali minn Banek li preżentaw x'sabu fil-kontijiet u trasferiment ta' flus involuti fihom l-akkużati. L-uffiċjali tal-Pulizija semmu kif hemm tranzizzjonijiet ta' 1000 ta' euro u anke ta' miljuni ta' euro. Massimo Caruso ta' 48 sena sqalli li jgħix iż-żurri inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat b'serqa minn dar fil-Qrendi. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet kif il-ħamis sit id-dar għamlet rapport li hekk kif daħlet id-dar sabet ma' uċċel il-ħallil u dan ħarab minn fuq il-post. Intqal kif wara sija u nofs il-pulizija nnexxilha twaqqaf lil allegat ħallil li kien għaddej minn Ħarkirkop wara l-vittma tad-deskrizzjoni tal-ħallil. Id-diviża talbet tal-ħelsin mill-arrest, iżda l-prosekuzzjoni ma qablitx, hekk kif l-akkużat kiser ordni ta' probation, u ntqal ukoll kif il-fedina penali tal-akkużat turi li huwa diġà nstab ħati fuq serqa għal diversi drabi. Ex uffiċjal tal-Pulizija ingħata kumpens ta' iżjed minn 10,000 euro wara ntlaqat fi sparatura minn kollega waqt it-taħriġ tal-Pulizija li sar u li ma kienx awtorizzat. Il-każ imur lura għal Mejju tal-2009 ġewwa l-White Rocks. Fil-qorti, intqal kif is-surġent iċċekkja li kull arma ma kienitx ikkargata, fejn intqal ukoll kif il-parteċipanti li kienu sitta kienu ordnati biex ma jżommux subajhom fuq il-grillu. Iżda rriżulta li waqt dan it-taħriġ fil-mument tal-inċident, il-vittma ntlaqat fin-naħa tax-xelluk ta' spaltu. Waqt l-inkjesta maġisterjali, l-imputat qal li kien ikkarga l-arma hekk kif ħaseb li l-eżerċizzju kien spiċċa, iżda wara komplow bl-eżerċizzju tagħhom bl-arma kkargata. Il-qorti innutat kif dan l-eżerċizzju seħ waqt il-ħin tax-xogħol. Fil-qorti ntqal ukoll kif il-vittma qatt għandu problemi bin-nifs u tħalla b'diżabilità permanenti ta' 5%. Sudanis ta' 18-il sena u raġel miċċat ta' 25 sena intbatu 6 xhur ħabs wara li l-erba ippruvaw isifru lejn Bergamo l-Italja passaport u karta tal-identità li ma kienx tagħhom. Il-prosekuzzjoni xlitt lill-imputati li taw informazzjoni falsa lill-awtoritajiet.